Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena n-nefqa soċjali tal-Gvern żdiedet bi 13.2 miljun euro. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO u riet li n-nefqa soċjali bejn Jannar u Marzu li għadda ammontata għal 243 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' 5.8% fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Kemm in-nefqa fuq il-benefiċċji kontributorji bħal pensjonijiet u dawk mhux kontributorji bħal lotja għal persuni b'diżabilità irrappurtaw żidiet. Iż-żieda fin-nefqa fuq il-benefiċċji kontributorji kienet l-akbar waħda kif ammontata għal 12.2 miljun euro, jew kważi 92% taż-żieda fin-nefqa soċjali. In-nefqa fuq il-benefiċċji kontributorji ammontat għal 194.3 miljun euro li jfisser 6.7% aktar mill-ewwel 3 xhur tas-sena l-oħra. F'kuntest li Gvern Laburista ta' 5 żidiet lil pensjonanti bejn Jannar u Marzu li għadda, in-nefqa fil-pensjonijiet żdiedet 9.2 miljun euro. Kien hemm żidiet ukoll fil-bonus kontributorju u l-pensjoni tar-romol li n-nefqa fuqhom żdiedet 1,600,000 euro kull benefiċċju. F'din il-kategorija tal-benefiċċji kontributorji naqset bi 300,000 euro n-nefqa fuq il-pensjoni tal-invalidità. Fl-ewwel kwarta din is-sena żdiedet ukoll in-nefqa flotja għal persuni b'diżabilità u l-benefiċċju li nqata' gradwalment meta persuna tidħol fid-dinja tax-xogħol. In-nefqa l-jom żdiedet bi 800,000 euro u 300,000 euro rispettivament. In-nefqa fuq il-benefiċċji mhux kontributorji laħqet 48.7 miljun euro li jfisser 2.3% aktar mill-ewwel 3 xhur tas-sena l-oħra. L-istatistika tal-NSO turi li bejn Jannar u Marzu li għadda kien hemm aktar minn 50,000 persuna li jirċievu l-pensjoni taż-żewġ terzi midħul li kellhom. Dan fil-waqt li aktar minn 22,000 persuna rċevew il-Children's Allowance. Fuq din l-aħħar għotja tal-Gvern li l-familji kien hemm 1246 persuna aktar. L-NSO rimarka li din iż-żieda fin-nefqa soċjali m'għandha l-ebda rabta mal-benefiċċji soċjali li żied il-Gvern minħabba l-imxija tal-coronavirus hekk kif dawn it-tip ta' benefiċċji bdew jingħataw f'April.